Madwar 700 persuna attendew serata għad unur Lawrence Gonzi li ġiet organizzata fil-lukanda New Dolmen bit-tema Lawrence Gonzi, raġel f'kull staġun. Il-mistiedna distinti kienu d-deputat Prim Ministru Libjan Sadiq Abdul Karim Abdulrahman u l-pilota Libjan il-Kurunell Ali Faraj al-Rabti li kien wieħed miż-żewġ piloti li ħarbu mill-Libja fi frar tal-2011 u talbu kien f'Malta fil-bidu tar-rivoluzzjoni tal-poplu Libjan kontra r-reġim ta' Gaddafi. Dawn il-mistednin naqdu flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, il-viċi kapijiet Beppe Fenekadami u Mario De Marco, il-Segretarju Ġenerali Chris Sajt u uffiċjali oħra tal-Partit Nazzjonalista u l-President Emeritu Edi Fenekadami, fturija ta' rispett għal ħidma li wettaq bħala Prim Ministru tul is-snin li għaddew. Is-serata li kienet organizzata mid-Deputat Nazzjonalista Robert Kutajjar u li kienet sorpriża għal Lawrence Gonzi inkludiet ukoll il-parteċipazzjoni ta' bosta politiċi Ewropej, fosthom il-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso, il-Prim Ministru tal-Lussemburgu Jean-Claude Juncker u Antonio Tajani, il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea, li f'messaġġi irrekordjati tkellmu b'mod pożittiv dwar il-politika Ewropea li ħaddan u wettaq bħala Prim Ministru Lawrence Gonzi li ma' politika ħallit impatt pożittiv fuq il-poplu Malti. Il-Prim Ministru tal-Lussemburgu mhux biss iddeskriva lil Lawrence Gonzi bħala kollega iżda wkoll bħala ħuħ u li jara li Malta għandha tkun grata lejn ix-xogħol li wettaq Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru. Matul is-serata saru wkoll testimonjanzi minn diversi persuni li ħadmu mill-qrib ma' Lawrence Gonzi. Id-Deputat Nazzjonalista Robert Kutajjar ippreżenta lil Lawrence Gonzi DVD li tnieda waqt l-attività dwar il-ħajja tal-eks Prim Ministru u s-sem tiegħu lejn pajjiżna. Id-DVD se jkun ukoll għal beħ. Matul is-serata ġiet imnedija wkoll kanzunetta xogħol fil-Livella u ġew Kirkop bis-sem ta' kantanti li ġejjin mit-12 distrett. Aktar kmieni din il-ġimgħa waqt il-programm Xarabank, Lawrence Gonzi ħabbar li se jkun qed jirtira mill-Parlament qabel mal-Kamra tad-Deputati taġġorna għal vakanzi tas-sajf.